Nhar il-ħadd li ġej se jkun qed jintwera docu-series relatata ma' ġrajiet ta' jum il-ħelsien fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun, hekk kif is-sala prinċipali tiegħu se tinbidel f'ċinema. F'din id-docu-series se jintweraw siltiet minn żmien is-sittinijiet meta kien hemm ħtieġa ta' riformi kbar f'kull livell tas-soċjetà fil-pajjiż fl-istess żmien ukoll li kien hawn iċ-ċensura u l-ġlied fl-aqwa tagħha bejn il-Knisja u l-Istat. Ġrajiet oħrajn li se jkunu qegħdin jintwerew f'dan id-docu-series jinkludu dawk meta deputat tal-Gvern Laburista kien avviċinat biex jinxtara b'ammont sostanzjali ta' flus, rakkonti mal-iskultur innifsu tal-monument tal-Ħelsien u minn xi xadda meta kien imur jippreżenta d-disinji li per id-Dome Mintoff. One News tkellem mal-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista Leonid Mackay fejn kompla jispjega dwar dak li wieħed għandu jistenna minn din l-attività. U allura inħeġġeġ lil kulħadd sabiex jattendi għal din il-matinee show fl-4:30 ta' wara nofsinhar hawnhekk ġewwa l-Ħamrun biex isegwi dan il-dokumentarju interessanti ħafna fejn ħanuru wkoll mhux biss ġrajiet li forsi ġieli rajna imma wkoll ċertu stejjer dwar il-perid minn Mintoff, stejjer illi jagħtu bixra differenti anke dan l-episodju f'pajjiżna. Mackay kompla jgħidilna x'inhuma l-pjani għall-attivitajiet oħrajn bħala parti mill-programm li tħabbar fl-aħħar jiem mill-Partit Laburista bħala parti miċ-ċelebrazzjonijiet għal din is-sena għal din il-ġrajja storika. Propju ħajkun hemm numru ta' attivitajiet li jitilqu minn nhar il-ġimgħa stess, 21 ta' Marzu, b'esebizzjoni ġewwa l-Imtarfra Interpretation Center fejn hemmhekk ħankunu qegħdin naraw xogħlijiet oriġinali li ħajkunu esebiti ġewwa l-Imtarfa nnifsu. Għalfejn l-Imtarfa għaliex nafu li hija lokalità li għal ħafna u ħafna snin kienet esklusivament għall-użu ta' persuni fis-servizz Ingliżi u kien biss wara l-Ħelsien innifsu li l-Malti seta' wkoll jidħol anke fil-proġetti ta' housing soċjali.